kura fl-istudio maħna Montegorali għanna l-Andru. Fuq xiex għatkellimna l-lum? Mill-lum nixtieq inkompli fejħallejt il-ġimgħa l-oħra, ġifieri basic tips fuq ikel. Kienet diskussjoni kbira di u varja u importanti għax dan l-ikel kulħadd iħobbu, kulħadd għandu bżonnu, allura importanti li kollok kienx għad jigwidak u jiddireġik ta' kif il-ħin. Ġimgħa l-oħra bdew juruna l-ħellu minn wara. Niftakar. Illum mhux qiegħed tawet mill-fotografers tagħna. Intant għanħallu f'idejk, Andrew. Il-ġimgħa l-oħra, jekk tiftakru, qed li l-ġisem tagħna ovvjament biex jiffunzjona normalment għandu bżonn l-enerġija. Issa, mbagħad hemm ġiex tipi ta' enerġija. Meta nkunu qegħdin bil-qiegħda pereżempju, biex il-ġisem ikun jista' jagħmel il-funzjonijiet normali tiegħu bħal tuħu n-nifs u tħabbad il-qalb, ħajuża l-body fat bħala enerġija. U mbagħad għandek meta tagħmel l-eżerċizzju bħala enerġija għandu bżonn iktar ħajuża l-carbohydrates. Issa, allura tiġi li inti meta taħraq il-body fat titrejnja mingħajr carbohydrates. Jiġifieri ma tħux carbohydrates u l-ġisem għall-enerġija ħajmur għall-body fat. Għalhekk meta f'ħafna dieti taraw li low carb diet pereżempju, għax inti bħala sors ta' enerġija primarjament qed juża mill-body fat. Biex inti ġifieri aħna ngħidu tonqos, mbagħad meta jdan qed jieħu mix-xaħam mhux hekk u l-body fat tal-ġisem, il-persuna naħilha xaħra tibda tonqos jibda niżla fuq il-miżin. Ekku, allura għalhekk aħna irid noqogħdu attenti għal daw il-gimmicks fejn jgħidu low fat food. Għax aħna low carb food irid mmorru. Low sugars, ġifieri. Mela low sugars u low carb. Ekku. Meta tkun titonqos fil-fett. Alright? Issa, darba l-oħra spiegajt fuq carbohydrates li huma fast u slow. Alright, illum ħan nispjega fuq fats, issa mhux body fat, fats tal-ikel. Għax aħna għedna li l-ikel huwa ta' tliet tipi, għandek il-carbohydrates, għandek il-fats u għandek il-protein. Issa, il-fats tal-ikel huma importanti għal varji raġuni. Issa dawn huma tliet tipi ta' fats, għandek il-saturated fats. Alright, għandek unsaturated fats u għandek trans fats. Daw ġifieri jkunu mill-ikel. Daw tal-ikel eħem, daw l-ikel. Issa, saturated fats ħafna nies jgħidu dawk għodu attenti minnhom, imma l-ġisem xorta għandu bżonn ftit saturated fats. Bħal xiex meta tnejdu saturated fat, minn xiex nieħdu? Saturated fats jista' jkun jew mill-annimali, ġifieri chicken, meat, ħalib, eggs. Mbagħad għandek plant-based, per eżempju coconut oil. Ok. Issa, dawn importanti li tħu ftit minnhom, għax dawn jiregolawrek mhux il-metabolizmu għaw l-immune system. Alright. Biex ma timraċċ ġifieri. Biex ma timraċċ. U anki per eżempju jgħin il-moħħ biex jaħdem aħjar, biex jibgħat sinjali aħjar. Issa daw is-saturated fats titiżommhom baxxi ovvjament. Għax kif qed lek hemm il-carbohydrates, protein u fats, f'carbohydrates għandek 4 calories, f'kull gram ta' carbohydrates. F'kull gram ta' protein għandek 4 calories, f'kull gram ta' fats għandek 9 calories. Jiġifieri avolja. Doppju iktar. Eżatt, avolja importanti toħolhom il-fats, titqgħod attent li ma tuħux iż-żejjed. Issa meta tinna il-fats li saturated, li fimtek sew hemm involuti it-tġieġ pereżempju, ġieli ngħidu jien l-ewwel waħda jien ma nieħulx ħafna laħam aħmar. Nipprova naqas kemm jista' jkun. Nipprova nieħol iktar affarijiet ta' tġieġ iktar laħam abjad. Imma inti qed tgħid li il-laħam abjad il-laħam aħmar ituni l-istess ammont jew? Le, mbagħad inti għandek element ta' fats fihom hemm pereżempju il-laħam aħmar fih iktar fats mill-laħam abjad. Imma xorta importanti li tuħu ftit laħam aħmar għax fih pereżempju ħafna minerali mbagħad. Ħini huma nieħu ta' darba f'ġimgħa pereżempju. Inti kollok naqra minn kollox jisu. Ekku, ekku. Iktar pereżempju ideja li tieħu chicken ta' spiss mill-laħam aħmar. Mela, konna tnejdu li hemm saturated fats, mbagħad għandek hemm unsaturated fats. U daw tista' toħodhom ftit iktar minn saturated fats. Daw jinqasmu mono unsaturated u poly unsaturated. Issa mhux ħa nidħol iktar fid-dettall, imma saw hekk irid ngħid. Il-poly unsaturated ikunu pereżempju olive oil. Alright?
l-estern dawk monounsaturated. Il-monounsaturated ikunu olive oil, per eżempju, u avokado. Okay. U l-polyunsaturated hemm il-fish, per eżempju. Issa dawn għalfejn huma importanti, dawn huma importanti għax ibaxxulek il-kolesterol. Alright, ukoll jaħdmu kontra l-infjammazzjoni. Per eżempju, f'għandek fish għandek l-omega 3 li nisimgħu ħafna bihom. Dawn huma importanti ħafna għax anki jiregolawlek il-hormones. Per eżempju, hemm hormon jismu ghrelin. Ghrelin huwa l-hormon li jiregolalek l-appetit. Issa jekk ma teżempju ma tieħuġ biżejjed minn daw il-fats, dan ma jkunx in-balance u forsi jkollok iktar appetit u tikol iktar. Ma nafx forsi tista' tispjega inti, jiena nara minni, meta pereżempju nipprova nikol ħut ninduna, meta noħodha bħala mil biex nifhmu flaxija. Ninduna li meta mmur norqod imbagħad literalment jisni ma kien xejn, ma jkollix niġba, imma ma jkollix fuq l-istonku daqs li kieku pereżempju għad biċċalaħam, jew li daqs li kieku kien burger pereżempju. Għax għandek inqas kaloriji, għandek inqas fett, u fett kifatlek fihom 9 calories. L-importanti li tieħu portion żgħira, ġifieri m'hemmx għalfejn wara li tikol tħossok mimli ġifieri skomdu. Tħossok ġas. Bħalma tinna l-aħħar darba li ndu nħdu portion żgħar. U regolari matul il-ġurnata. Ġifieri l-ġisem bażikament li għandu bżonn huwa ikel forsi tinstema' kifra. Kemm jgħix? Illa għaliex m'hemmx hemm bżonn illi inti tħossok imburġat u li kilt platta ġin daqshekk. Hemm bżonn illi tieħu ftit minn kollox u mhux qed ngħidu dana. Kien hawn dażmin ta' festi u llum il-ġurnata jkun fadlina naqri iktar innaf ċikkulatini u jekk ma tieħux, imma tipprova tnaqqas kemm jista' jkun. U mbagħad inti jekk għandek għandna l-fortuna li jekk inti ħad ikoll ftit iżejjed, mbagħad tista' tikkumpensa billi tagħmel attività fiżika iktar intensiva biex inti taħraq dak li tkun kil żejjed. Imma l-problema tiġi meta tkun kil żejjed u ma titrejnjax, jiġifieri għandek double trouble. Taf kif? Ekko. Waħ, ħafna nis, ma jħobbux il-ħut. Iġifieri dat tkollhom xaġa nieqsew. Idealment, taf kif tiekol ftit minn kollox, imma jekk ma teżempju ma tistax tieħu ħut għax ma tħobbux, qed titlef mill-omega 3. Imma mbagħad għandek affarijiet alternattivi biex tħodhom minnhom, pereżempju l-omega 3 jekk mhux qiegħda fil-ħut issiba pereżempju fil-walnuts. Taf kif affarijiet. Prova tikkompensa minn xi ħaġa. Dejjem, jiġifieri dejjem ħassib alternattiva. Minn hawnhekk infakkar ukoll fil-paġna ta' Facebook ta' Mirri Friendly kif ukoll is-sit elettroniku www.mirrifriendly.com. Hemmhekk interessanti Maxin li jkun hemm anki subscription ta' newsletter u jiena nirċevija u f'xi ħaġa li tolqotni ħafna hija li tagħtina riċetti partikolari li anki jistgħu jgħinu lilna nfusna biex ngħixu aħjar. Dana mhux kulħadd ser ikun. Ġew minn kun nies jagħmel id-dieta għajdu alright riżoluzzjoni tas-sena ħanagħmel id-dieta ma jeklu xejn. U bat ma dik dieta li kemm ħaddu inti ma tikol xejn, dieta li ma ddumx tagħmel ġimgħa ġimgħatej u tajja. Aħna jiena li nifoka nipprova nippromovi hija change f'lifestyle. Lifestyle li hija sostenibbli f'tul ta' żmien. Dik importanti. Li biha inti ma tħossokx dajjef, ma tħossok anzi ferħan, tħossok iktar b'saħħtek. U l-kwalità tal-ħajja tiegħek ħadd iżdied bil-lifestyle di. Fis-subscription ukoll għax di ma rridux ngħaddu l-mentalità li għax issed nikol healthy mela hi meta jgħidulna mmorru ikla ma mmorx ta' jew ma noħroġ nikol mhijiex hekk illa għaliex fil-fatt hemm anki ikel li dan issibu f'restorant. Ġifieri dan mort ġo restorant u tista' tordna xi ħaġa li hija tajba għalik, tajba s-saħħa. Llum il-ġurnata u ħafna enfasi anki fuq restaurants u fuq dawn il-businesses tal-ikel kemm huwa importanti li fix-xelta tal-għażla ikun hemm dan it-tip ta' ikel ukoll. U nixtieq nagħlaq billi ngħid li il-gvern bħalissa qed jagħmel surveys fuq l-obeżità f'Malta, fuq il-problemi li hawn biex jippruvaw ibidlu di trend li għandna. U statistika tgħid li 82% tal-imwies f'Malta huma relatati ma dieta ħażina, 82% jiġifieri. U nutawa ma dieta ħażina mhux maħxuna. Le, ma dieta ħażina hemm differenza. Jiġifieri l-lifestyle ti tkun mhux tagħmel dieta ta' ġimgħa għax inti għandek ħajja twila u meta qed tagħmel bidliet favur din il-lifestyle fuq medda twila ħajamlu effett kbir.
Grazie ħafna Andrew, nieħdu pjaċir ħafna ta' jkollna l-Andrew, vera nitgħallem, vera nitgħallem affarijiet u naf illi anke ħafna mit-telespettaturi tagħna. Intant aħna nerġgħu niltaqgħu magħkom wara dawn il-ftit minuti żgħar ħafna ta' reklami u nagħlqu l-programm filmat interessanti ta' bħallum fl-istorja.